Il-Partit Nazzjonalista huwa l-unika tama għaż-żgħażagħ u għall-familji Maltin. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fi tmiem żjara fil-lokalità ta' Ħattart fejn kellu l-okkażjoni jiltaqa' ma' residenti kif ukoll ma' sidien ta' stabilimenti kummerċjali. Huwa kien akkumpanjat mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus, mill-President tal-Kunsill Ġenerali Kristi De Bono kif ukoll minn kandidati għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li se jsiru f'Mejju li ġej. Kienu diversi residenti li esprimew it-tħassib tagħhom dwar is-settur tas-saħħa, fejn diversi ilmentaw dwar il-piż kbir fuq l-infrastruttura tas-saħħa minħabba żieda fil-popolazzjoni. Is-servizz mhux talli ma tjibx imma qed isibu diffikultà biex jinqdew fosthom minħabba appuntamenti li qed idumu ħafna biex isiru, kif ukoll b'appuntamenti li qed jiġu posposti. Dak illi kien is-servizz mhux talli ma tjibx, mhux talli mexa l qudiem, imma qed isibu diffikultajiet kbar anke biex jinqdew b'appuntamenti fit-tul ħafna, b'appuntamenti illi jimxu u b'ħafna ċirkustanzi fejn dak illi kienu mdorri jinbih issa spiċċa iddeterjora anke fil-kwalità tas-servizzi li qed nieħdu. Waħda mill-preokkupazzjonijiet allura li rridu nibdew nitkellmu fuqha wkoll hija kif nistgħu ntejbu iktar is-settur tas-saħħa. Ir-residenti tkellmu wkoll mal-kap tal-Partit Nazzjonalista dwar il-problema dejjem tikber tal-prezz tal-kirjiet. L-unika għażla ta' diversi żgħażagħ qed tkun li jibqgħu jgħixu mal-ġenituri tagħhom. Il-Partit Nazzjonalista huwa l-partit li se jagħti tama lil dawn iż-żgħażagħ. Iż-żgħażagħ tagħna x'futur għandhom f'pajjiż fejn lanqas jistgħu jibdew l-ewwel pass, l-ewwel tarġa biex ikollhom il-bażi tal-familja tagħhom. Ħanibqgħu ngħidu fuq din, ħanibdew nitkellmu anke fuq soluzzjonijiet, fuq proposti illi nkunu nistgħu nagħtu t-tama għall-inqas li żgħażagħ tagħna illi meta jħarsu l qudiem ikollhom l-abbilta illi jikkrejaw dak li għandu jkun il-qafas il-bażi tal-familja tagħhom għall-futur.